Il-kelma stil nużawha f'bosta oqsma, mill-moda u l-mużika sal-arkitettura u l-pittura. Anke l-lingwa għandha l-istil tagħha. Li Llul laqgħet l-istedina tagħna sabiex nitkellmu dwar l-istil u l-istilistika fil-kuntest tal-lingwa u l-letteratura. Meta nitkellmu fuq stilistika, qegħdin nitkellmu fuq l-istudju tal-istil. Hija fera tal-lingwistika, l-istilistika illi taqqat imma anke disċiplini differenti flimkien u fil-fatt is-sabiħ tagħha huwa din l-interdisciplinarjetà. U fil-fatt allura meta ngħidu stilistika nħarsu pereżempju lejn il-lingwistika u l-istudju tal-letteratura illi jingħaqdu flimkien u jsiru ħaġa waħda. U fil-fatt meta naħsbu ftit fiha l-istudju tal-lingwistika u tal-letteratura, kultant forsi nħarsu lejhom b'mod separat minn xulxin, meta fir-realtà il-lingwa għandha bżonn il-letteratura biex tistana u l-letteratura finalment tagħmel użu mill-lingwa, tħaddem il-lingwa. L-istilistika tinqasam ferat differenti u fih dan l-istess stilistika appuntu hemm dawn l-oqsma differenti bħal pereżempju corpus stylistics jew feminist stylistics, literary stylistics li hija fera popolari ħafna fil-fatt. U allura meta qegħdin ħarsu lej l-istil, ejja ngħidu aħna fil-qasam tal-istilistika letterarja, se narfu pereżempju kif il-forma u l-kontenut jingħaqdu jitfit biex irrendu xogħol iktar u iktar partikolari. Per eżempju, jiġini eżempju partikolari f'moħħi Emanuel Mifsud u l-poeżija l-kantiku tad-Depressi li fiha iħaddem ir-repetizzjoni, il-litanija u mela fil-waqt li għandek it-titlu li diġà qed jindika li ċerta direzzjoni li se toħodna fiha l-poeżija, l-kantiku tad-Depressi mbagħad hemm din ir-repetizzjoni li tibqa' tisħaq u tisħaq u tisħaq bl-istess punt tiftaħ kull vers bl-istess kliem. U allura f'dan is-sens mela naraw il-forma u l-kontenut li jingħaqdu jitfit. Hemm diversi aspetti oħrajn li nistgħu insemmu ma b'mod wiesa ħafna mill-għażliet li nagħmlu biex ngħidu hekk huma għażliet finalment ta' stil, tal-mod kif se titwassal din il-biċċa letteratura, din il-kitba, dak li rridu nwasslu finalment kif se jitwassal mhux ix-xiex biss naturalment. L-istilistika naħseb li hija importanti ħafna għaliex meta nibdew niġu konxji ta' kif qed inħaddmu l-lingwa jew ta' kif ħaddieħor qed iħaddem il-lingwa appuntu naħseb li anke nrabbu ċerta sensittività lejn il-lingwa. U jien inħobb ngħid nħarsu madwarna u nisimgħu l-politikanti tagħna jitkellmu, nisimgħu lix-xandara tagħna jitkellmu, nisimgħu liż-żgħażagħ tagħna jitkellmu. U meta tibda tisma' u tosserva jew anke appuntu taqra l-letteratura nnifisha, tibda tinnota anke b'ċertu modelli li qed jitħaddmu, modelli rikorrenti pereżempju fit-taħdit li tarhom li qed isiru iktar u iktar popolari. U allura naħseb illi anki meta niftħu għajnejna għal mod kif qed jitħaddem l-istil finalment anki nsiru iktar u iktar sensittivi għal kelma u l-mod kif tintuża finalment għandna responsabbilta kbira kif nużaw il-kelma u hawnhekk ukoll fejn jidħlu dawk li nħobb insejħilhom anke l-għażliet politiċi li nagħmlu meta qegħdin appuntu ninżġu l-kelma f'xi ħaġa li tmur lil hinn forsi mit-taħdit tagħna ta' kuljum u tilħaq anki livelli iktar speċjali u speċjalizzati. Għatfadal ħafna u ħafna u ħafna xi jsir fuq l-istilistika, hemm baħar ta' possibiltajiet. Illum il-ġurnata anke t-teknoloġija tippermettilna li jekk qabel forsi konna nagħmlu studju fuq test wieħed jew tnejn, illum jekk nidħlu anki f'qasam bħalma il-corpus linguistics u allura anke nidħlu mbagħad fil-corpus stylistics,
nirrealizzaw li pereżempju nistgħu noħolqu tiftixiet nar infittxu għal modelli rikorrenti fuq medda ta' testi, mhux sempliċement test wieħed jew tnejn, u allura dik tippermettilna osservazzjonijiet mhux biss profondi imma iktar mifruxin ukoll li permezz tagħhom nistgħu anke noħolqu iktar ġeneralizzazzjonijiet. Jiġifieri l-possibiltajiet huma infiniti u nittama fil-fatt ukoll illi dan il-qasam jiftħilna xi ftit iktar għajnejna biex appuntu dawn iż-żewġ dinjiet tal-lingwa u l-letteratura inqarbuhom flimkien għax huma ħaġa waħda finalment. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.